Bojan Čmelik mis-Serbja ġie kundannata l-omru l-ħabs mill-imħallef Aron Buġeja. Dan wara l-ġurati sabu li Čmelik ħati b'8 voti favur u 1 kontra l-qtil tal-imprenditur Ugo Ketkuti. Čmelik kien tada ta' sikkina l-Ketkuti f'Lulju ta' 3 snin ilu barra stabbiliment tal-vittma stess f'Paċeville. Čmelik kien ħarab minn fuq il-post anki jekk ġrow wara xieqraba tal-vittma u l-pulizija sakemm inqabad fil-ħin ta' wara mill-pulizija. Čmelik kien irreżista l-arrest u l-pulizija kellhom jisparawlu bit-taser gun biex rażnuh. Floti ta' sentenza tiegħu wara ġuri ta' ġimgħa li fih id-diviża argumentat li Čmelik ma kienx wassal għal mowt ta' Ketkuti, iżda dan kien miet kawża ta' infezzjoni fid-demm u għalhekk it-tobba kienu responsabbli, l-imħallef ordna wkoll li kull sena Čmelik jagħmel perjodu iżolat waħdu fil-ħabs. Ugo Ketkuti kien miet l-isptar 6 wara l-każ. Intant brabta mal-verdett u loti tas-sentenza, il-familja Ketkuti li kienet fl-awla instemet anki treaġixxi. Uħud bkow u oħrajn uraw sodisfazzjon, bħu l-vittma jgħid li finalment wettqet ġustizzja iżda l-weġa tibqa'. Isaac Ketkuti kitef u l-profil tiegħu fuq Facebook u qal li uħuh issa jista' jistrieħ fi-sliem. Mimintu seħħ il-każ bqajna għaddejn biex titwettaq ġustizzja ma' Ugo li miet mewta orribli 3 snin ilu, irrimarka ħu l-imprenditur mejjed. Żied jgħid li l-mewt ta' Ugo laqat lil kulħadd fil-familja speċjalment l-ommu li tilfet kull rieda li tibqa' tgħix. Kienu bosta wkoll jerreġixxew għas-sentenza tal-qorti u selmu il-memorja ta' Ugo Ketkuti.